Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jkun il-vuċi u t-tarka tal-poplu Malti Wawċi, partikolarment se jkun qiegħed jibqa' jissielet għal sistema ta' pjanar li tħares l-interessi ta' kulħadd. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'intervista waqt il-programm Analiżi fuq Net Television fejn sostna li l-Partit Nazzjonalista jinsab determinat li jipproteġi l-interess tal-poplu Malti Wawċi quddiem żewġ abbozzi tal-liġijiet dwar l-ippjanar li ressa il-Gvern Laburista ta' Roberta Bela bozzi li għalaw kritika qawwija minn kull settur tas-soċjetà, inkluż minn persuni qrib il-Prim Ministru stess. Bernard Grech spjega kif dawn iż-żewġ abbozzi ma kinux frott ta' konsultazzjoni imma ġew ippreżentati baxx f'nofs is-sajf f'tentattiv ċar biex jgħaddu bla ma jattiraw attenzjoni madankollu u insista li l-poplu fhem biex għamet kritika li mhux biss ġejja mill-Partit Nazzjonalista imma wkoll minn qdiet ambjentali, professjonisti, opinjonisti u sansitra minn esponenti ewlenin tal-Partit Laburista fosthom Joseph Muscat li sejjaħ dawn il-liġijiet f'roġa medjatika. Laqstant il-kap tal-Partit Nazzjonalista appella lill-Gvern ta' Bela biex jirtira immedjatament dawn l-abbozzi u minflok jitnieda proċess ġdid, trasparenti u serju li jinkludi konsultazzjoni wiesa ma' kulħadd. Bernard Grech sa illi jekk verament Roberta Bela jemmen fl-iżvilupp sostenibbli, l-ewwel ħaġa illi għandu jagħmel u illi appoġġa b'mod sħiħ il-mozzjoni li ressaq snin ilu l-Partit Nazzjonalista biex l-ambjent jiġi rikonoxxut bħala dritt fundamentali fil-Kostituzzjoni u jsiru studji ta' carrying capacity f'kull lokalità. Roberta Bela, l-ewwel m'għandek tagħmel, waqqaf dawn il-liġijiet. Għamel konsultazzjoni. Imma mbagħad introduċi magħna dawn iż-żewġ liġijiet li mbuttajna aħna tajjeb waħda fuq il-carrying capacity nagħmlu l-istudju l-oħra li dritt ikun l-ambjent ikun dritt tiegħek fil-Kostituzzjoni u mbagħad minn hemmhekk inkomplu r-riformi neċessarji fl-ippjanar biex il-pajjiż dak imur lura kif tridu inti għaskapitu ta' ħafna biex igawdu ftit imur quddiem kulħadd. Intant Bernard Grech tkellem dwar is-sigurtà fit-toroq fejn esprima s-solidarjetà ma' kull min kien involut f'xi inċident u mal-familji tal-vittmi tal-inċidenti traġiċi li kellna fl-ħariem. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista qal li pajjiżna huwa nieqes mill-infrastruttura meħtieġa għal aktar sigurtà għal kulħadd fil-waqt li saħaq fuq l-ħtieġa ta' taħriġ u riżorsi adegwati għal forzi tas-sigurtà, inkluż il-Korp tal-Pulizija u l-Armata kif ukoll aktar kontrolli għal sewqan taħt l-influenza tad-droga u l-alkohol. U qal li l-ebda gvern ma jista' jevita kull inċidenti li jista' jseħħ iżda jrid ikun hemm rieda ferm akbar minn naħa tal-gvern biex jassigura li qed isir ta' kollu possibbli biex is-sewwieqa jkollhom l-akbar salvagwardji possibbli waqt is-sewqan. Meta l-gvern itik l-impressjoni li tagħmel x'tagħmel mhux se teħel xejn għax ħajirranġalek, x'ħad tagħmel? Min ħajabbuża, se jibqa' jabbuża u se jabbuża iżjed. X'jiġri? Int, jien, għażiż tiegħek, għażiż tiegħi jista' jkun il-vittma li jmiss. Mela ejjew ma naċċettawx aktar din il-mentalità ta' kollox jgħaddi. Intant, Bernard Grech mistoqsi dwar id-diversi kisbiet interni li saru fil-Partit Nazzjonalista fl-aħħar 5 snin fosthom l-istejjer ta' suċċess finanzjarju ta' Net Media u twaqqif ta' trust li kienet qed iddajjef lil diversi każini huwa sostna li dan kollu twettaq b'ħafna ħidma qlija u b'sagrifiċċji kbar fil-waqt li fakkar li dawn il-kisbiet ma bdewx 5 snin ilu imma ilhom jinbnew tul is-snin. Finalment il-Kap tal-Partit Nazzjonalista spjega li l-kisbiet tal-aħħar snin waslu grazzi għal ħidma responsabbli u viżjoni b'saħħitha u grazzi għas-sem ta' kulħadd.